U fundamentali li nsaħħu l-miżuri ħalli tfal ta' ġenituri internazzjonali jiġu protetti milli jkunu sekwestrati, speċjalment f'xenarju fejn qed jiżdiedu dawn it-tip ta' familji. Il-ħarsin ta' tfal minn din it-tip ta' ħsara dejjem kien wieħed mill-valuri intrinsiċi tagħna bħala Ewropej. Hekk qal il-membru tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Francis Amidimek meta tkellem fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu wara dibattitu dwar kwistjonijiet relatati ma' żwieġ u s-sekwestru internazzjonali ta' tfal. Amidimek qal li l-ħtieġa li tissaħħaħ il-leġiżlazzjoni f'dan ir-rigward tirriżulta wkoll minn każ f'Malta fejn tifel ta' familja internazzjonali kien maħtuf minn wieħed mill-ġenituri li prova jieħu lil-liben barra mill-Ewropa. L-MP spjega li għalkemm il-minuri ġie ritornat f'Malta, il-proċess ma kienx wieħed sempliċi għax fil-bidu id-deċiżjoni tal-qrati Maltin dwar il-ġurisdizzjoni tat-tifel ma kienx rikonoxxuta minn qrati fi stat membru ieħor. Francis Amidimek qal li dan kien eżempju ċar ta' kif l-Ewropa tista' tagħmel differenza fil-ħajja taċ-ċittadini, inkluż tat-tfal u tal-ġenituri, fil-waqt li tirrispetta drittijiet tal-bniedem. Proċeduri li fl-aħħar mill-aħħar l-iskop prinċipali tagħhom huwa li jinforza prinċipju li għalina huwa għażiż ħafna. Il-prinċipju li l-akbar u l-aktar interess importanti huwa dejjem dak tat-tfal u li t-tfal għandhom id-drittijiet fundamentali tagħhom li jridu jkunu dejjem imħarsa. Anke bħala membru tal-Kumitat tal-Affarijiet Legali fil-Parlament Ewropew, Francis Amidimek faħħar miżuri ġodda fir-regolament imfassal mill-ġdid li se jwassal fost l-oħrajn biex ir-ritorn ta' tfal sekwestrati ikun aktar effiċjenti. U konkluda billi faħħar inizjattivi ta' organizzazzjonijiet bħal Amber Alert fejn it-tfal sekwestrati huma mfittxija bl-għajnuna tal-pubbliku, fil-waqt li esprima sodisfazzjon li Malta kienet ukoll issieħbet f'din l-organizzazzjoni.